Il-GRTU tgħid li l-Ena Malta mhijiex professjonali u hija inkompetenti fil-mod ta' kif titratta l-klijenti tagħha. Minkejja li f'ċertu okkażjonijiet intqal li d-dawl se jkun maqtuħ għal ftit sigħat wara rriżulta li d-dawl baqa' maqtuħ għal jiem sħaħ. Fi stqarrija l-GRTU qalet li wara li rat l-iskużi kollha li tawa l-Ena Malta u l-Awtorità Maltija tar-Riżorsi waslet għal konklużjoni illi l-iskużi mhumiex konvinċenti. Fl-aħħar ġimgħat il-komunità tan-negozju f'diversi lokalitajiet sofrew qtuħ fil-provvista tad-dawl. Il-GRTU konfermati li l-ammont ta' ilmenti li rċeviet fl-aħħar ġimgħat kienu kbar, mod partikolari fil-Belt Valletta, fejn l-ilmenti saħansitra bdew minn Ġunju. Aħna bħala, pereżempju bħali qiegħed confectionery, il-problema li jkollna meta nqatalna speċjalment il-ħadd. Għandi daw il-Halloween u bisħana l-air condition ma tistax tixalu u xogħol ta' ċikkulajjet jafu ġifieri fis-sajf ġieli aħna nżommuhom f'cooler xi kultant imma meta jinqatalna d-dawl li konna xejn ta' problema. Il-GRTU saħqet li ħafna kienu dawk is-sidien li ma kellhomx għażla oħra ħlief li jarqu l-ħwienet tagħhom u jibatu lil ħaddiem għad-dar. Il-GRTU tkompli tgħid li s-sitwazzjoni hija waħda depressanti jekk kif l-istess komunità tan-negozju tal-Belt qed issofri minn aktar inkonvenjent minħabba il-proġett ta' Bib il-Belt u xogħol f'diversi toroq tal-Belt. Finalment, il-GRTU tittama li taħt il-liġi tal-Collective Redress il-qrati jordnaw xi forma ta' kumpens biex in-negozji ma jibqgħux isofru minħabba l-inkompetenza ta' ħaddieħor.